Merba tfal, kif intom illum? Ispert insawu tajbi. Illum ma naraw dal ktieb. Naraw biċċa minn dal ktieb li jisvu Stejjer ta' Klieb. Addattament ta' Russel Punter, Addattat tal-Malti minn Mandy Tabone u Ilustraturijiet ta' Dusan. Pavlic. Eja, nibdaw. Daktib ġib publikat minn AVC Publishers. Eja, nibdaw. Illum ħnaraw l-istorja Il-Kelb Eroj. Eja, nibdaw naqraw Il-Kelb Eroj. Sprajt kif triqtu lejn wirja tal-klieb. Żgur li jaħda sedirbu għal Nick it-tifel ħabib ta' Sprajt, nilħaq nidħol saw ukoll għal it-tifel. Nick daħal fil-ħanut tal-annimali li kien jinsab ħdejn il-park. Lit Sprajt ħallih barra. Kem nishtiq ftit ħelu ħaseb Sprajt. F'daqqa waħda Sprajt iħossu ġieħ kbir isiqu. Raġel kbiru jinter rifisslu siqu. Ajma! Gerrex lem! Ersaq miraw, jak il-bajja tbijew il-raġel. Kem idejju l-klieb! Kopla jgerger. Page 3, page 4 u 5. Għaxħal did suppostaġ page 1 imbaw dawn għara. Għalbu għal-pagġna 6. Meta waslu l-wirja, Nick ħall Sprajt ħdejn il-klieb l-oħra. Sprajt qallilhom x'isbu. Baw, jien Sprajt, jien Fritz, jien Sandy, jien Mac, jien Bertie, jien Lady Fifi, Bon Bon. Tista' sejjaħli Lady. Kien hemm Podil jisima Lady. Għaddija dritta dritta, spera li ħsilt qabel ġejt għalet l-Sprajt. Inħsilt dal-ħodu għagġiba Sprajt. Xorta jitsejn il-baħ għalet lejdi jill-li sbaħ kelba u jill-li ktar brava. Daqt nibdew, Nick għalet Sprajt biex il-lestih. L-ewwel maridu jaraw il-ġurati kien li ba kien li sbaħ kelb. L-Sprajt raw il-ġurija, raw kemm għandu pil sabiħ. Raw ukoll kemm għandu mitnejn id-daħf, raw kemm għandu snin bojot u raw saqajh. Waħda mara rat ħafna tajn ma siqu. Kieb ħarset blikra dak il-raġel li rifisni ħammiġ li si jiftakar Sprajt. He. Il-pass li jmiskin jara kem il-kelb jobdi Sprajt obda f'kollox lil-Nik. Nik se jahlu ħdejhim ma Sprajt ma tatax jimxi. Ajma si beka Sprajt, miskin Sprajt. Lidi daħ edbih meta ratu ma jistax jimxi. Wara kien hemm ħafna ġiri, biss u kaxkir mal-art. Sprajt beda jwenġa miski, siqu bdiet tuġġo wisq. Waħel bejn l-arbli waqaf miżdur siqa, waħel fil-ħulaħu. Nessa jaqbis u weħel ġo x-xibka.
x'mistija beka sprite lady kienet irħata jiġrejt l-aktar it-tazza jinsel il-baħa issa kien ħin il-prebijiet. Issa sew wa it-tazza tal-rebbi ebet. It-tazza biex għaw għal-wiet bil-ġurija kulħad baqa bħal u biftuħ. Sprite der l-lu li xqam lil xi ħadd li jafu r-riħa kienet ġejja bejn dejn il-ġurati. Dak mhuwiex ġurat, dak ir-raġel li rifis lu siqi għal Sprite, Sprite, ħa taflu siqu. Itlaq leba jas miegħu għal xejn beda jiġri. Sprite baqa jiġri warajh. Ir-raġel kattif waqa. It-tazza rrublat mal-art kemm din tleq. Sprite rebaħ talli qabad il-ħallil imma l-isbaħ rigal kien borsa kbira mibnija ħenu. Issa li jmisa tkun tiċċ il-kelb tan-ngħaġġ. Nisperaw oġbitkom l-istorja. Iħa għaddaw saħħa u ċaw. Saħħa u ċaw, narak nerġaw nittaw. Saħħa u ċaw, narak maddu mux. Saħħa u ċaw, nizimu s-sonja uħra. Saħħa u ċaw, ma tazwa nittin fux. Ċaw!